Kull persuna li se tieħu l-vettura tagħha għat-test tal-VRT għandha tnaddafa sew minn ġewwa u anke minn barra. Il-persuna inkarigata mit-test għandha dritt tirrifjuta li teżamina l-vettura jekk din ma tkunx tnatfet kif meħtieġ. Fis-Sqarrija Transport Malta ikkonfermat li minn għada t-tnejn se jerġgħu jibdew isiru t-testijiet tal-VRT. Dan kien tħabbar ukoll mis-Suprenent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. B'hekk, kull min skaditlu il-liċenzja tal-vettura wara Marzu u April ta' din is-sena issa jistgħu jagħmluh. Bidan li dan il-proċess isir b'kawtela u ma jkunx hemm iffullar fl-Uffiċini ta' Transport Malta qed tagħti sal-aħħar ta' Lulju li ġej biex isir dan it-test u wara tkun tista' titħallas il-liċenzja tat-triq tal-vettura għand l-aġenti tal-assigurazzjoni rispettivi. Dan ifisser li mill-ewwel ta' Awwissu mhux se jkun permessibbli li tinsaq vettura fit-triq bil-liċenzja skaduta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.